Narit nejli ġej il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia se jkun qed iwassal id-diskors tiegħu fil-Parlament b'replika għall-Budget 2019, diskors li hemm stennija lih minħabba li din se tkun okkażjoni oħra li fiha Adrian D'Elia jippreżenta l-viżjoni ekonomika tiegħu bbażata fuq politika minn nies u għan-nies. Id-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jibda fis-6:30 fil-għaxija u se jixxandar live fuq Net Television. Qabel se tkun qed tixxandar edizzjoni speċjali ta' Net Live bis-sem ta' diversi mistiedna u kollegamenti diretti mill-Kamra tar-Rappreżentanti. Nhar it-tnejn il-bulettin ta' Net News jixxandar eżatt wara d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni. Bil-programm Net Live ikompli eżatt wara fejn se ssir analiżi tal-punti kollha li jkun elenka Adrian D'Elia fid-diskors tiegħu.